Brillanti Singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. L-ex kap nazzjonalista Lorenz Gonzi jidher li qed jipprova jerġa' jaħkem taħt idejh lill-Partit Nazzjonalista, hekk kif qed jimbutta lil Charles Bonello biex jinħatar Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista minflok Michael Piccinino. L-aħbar żvelata mill-Gazzetta Kulħadd titratta l-manuvri li jidher li qed jisiru minn wara l-kwinti biex il-klikka tal-ex kap nazzjonalista Lorenz Gonzi terġa' tissaħħaħ bil-ħatra f'din il-kariga ta' Charles Bonello. Bonello ħadem ma' Gonzi għal snin sħaħ bħala segretarju personali miegħu. Charles Bonello kien u għadu jokkupa diversi karigi fil-Partit Nazzjonalista fosthom bħala koordinatur tal-Kunsilli Lokali fisem il-PN u sal-lum għadu mħallas minn flus il-poplu bħala assistent personali ta' Gonzi. Kien f'Settembru li għadda li Michael Piccinino ħabbar fuq il-mezzi soċjali tiegħu li kien se jirriżenja mill-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista biex ikun jista' jiffoka fuq il-kandidatura tiegħu għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Iżda minn dak iż-żmien għaddew iktar minn 4 xhur u l-Partit Nazzjonalista baqa' ma sabx persuna biex timla din il-kariga li x-xogħol tagħha jiġi dettat mill-faxxa li tikkontrolla lill-partit fl-oppożizzjoni. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li b'Charles Bonello f'din il-kariga qed tkompli tiżdied il-pressjoni fuq Bernard Grech għaliex ikollu madjulu persuna oħra lejali lejn il-faxxa estremista tal-PN. Għalkemm jipprova jidher li għandu kontroll tal-partit, Bernard Grech jinsab f'morsa mhux biss b'din is-sitwazzjoni imma wkoll b'dak kollu li qed jitfgħu fuqu tal-establishment.